Il-Malta Chamber of SMEs f'kollaborazzjoni mal-Malta Enterprise ħabbru t-tieni edizzjoni tal-Malta Business Awards waqt it-tnedija nfetħu koll applikazzjonijiet għall-awards, applikazzjonijiet li se jibqgħu miftuħin sal-31 ta' Lulju li ġej. Il-President tal-Malta Chamber of SMEs Paula Bela sostna li kull premju jirrappreżenta inizjattiva ta' valur għal pajjiżna, eżempju tajjeb ta' negozju li tiegħu jingħataw rikonoxximent imma wkoll viżibilità biex negozji oħrajn jieħdu eżempju. Min-naħa tagħha l-kap eżekuttiv tal-Malta Chamber of SMEs Abigail Ġus Mamo ħeġġet lin-negozji bis sal-31 ta' Lulju li applikaw għal din is-serata tant importanti fil-waqt li spjegat li l-kumpaniji jistgħu japplikaw għal aktar minn premju wieħed. Ġus Mamo qalet li l-ewwel kumpaniji magħżula se jitħabbru fil-11 ta' Settembru u mbagħad il-finalisti se jitħabbru fit-30 ta' Ottubru. Is-serata tal-finali se ssir fl-ewwel ta' Diċembru li ġej. Isostniet li l-Malta Business Awards iservu sabiex jesponu l-istejjer ta' suċċess fejn wieħed jitgħallem mingħand ieħor, imma fuq kollox huma opportunità biex kull intrapriża tara kif se ttejjeb is-servizzi tagħha.